Ma kull jum li qed jgħaddi qed ikun ikkonfermat tarif li żvela One news fl-aħħar fl meta fliks mid-dar ċentrali żvelajna l-istrateġija aggressiva li, li se jadotta l-Partit Nazzjonalista. Strateġija maqbula fl-laqa fid-29 ta' frar u li dettali dettalji tagħha jinsabu kollha f'idejn One news. Kien fit-8 ta' Marzu li żvelajna li wieħed mill-10 punti f'din l-istrateġija kien kundanna minn istituzzjoni Ewropea. Kundanna kontra l-Gvern li f'din il-laqa intqalli l, -l oppożizzjoni tiswija mitqlu deb. Saħan sitra ftit wara l-laqa, Sajmen Buzutil der iħuf Bruxelles flimkien ma Roberta Metzola. Jirizulta li l-Partit Nazjonalista kien qed juża kontatti viċin il kummissjoni Ewropea u saħansitra l-Membri tal-Parlament Ewropew tijaw biex jamlu numru ta' manuvri, anke b'mistoqsijiet lill-istess istituzzjoni. Iżda meta dawni tentattivi fallew, Sajmen l xorta ma abbandunax il-pjan li prova jġib klim ta' ċanfir lejn Malta u il-Gvern Malti. Għawn kellu jidur fuq il-ħabib intimu tijaw Manfred Weber li u ċermen tal-Partit Popolari Ewropew li minnu jamel parti l-Partit Nazjonalista. Weber ikkundanna l-fat li Jason t se jitressa il-qorti akkużat u kif għallu jamel buzuttil u fil-gvern. Dan anke jekk kien ċittadin privat li ħarrek li l skont liġi li gvernijiet nazjonalisti għat ħassew il-ħtijġa li neħu. Fl-istqarjati għaw Weber għall li Malta għawn teddida għad demokrazija Breazzjoni l-Partit Laburista innota kif issa l-Partit Nazzjonalista qed jipprova jagħmel ħsara lil pajjiżna billi jimmiż interpreta każ ta' ċittadin privat. Il-Partit Laburista fakkar kif Pajizna teżisti separazzjoni tal-istituzzjonijiet u bħal f'kull demokrazija jaħdmu differenti minn xulxin, bil-gvern ma jindaħalx fl-azzjonijiet ta' ċittadini privati. Intant damma kienx l-uniku dettal svelat minn One News ikkonfermat kienu konfermat u koll kif il-Partit Nazjonalista et iqabbad spjuni susu fuq uffiċjali laburisti u kif il-kampanja aggressiva intensifikat. fil laqata ta' 29 ta' frar kien intqal li ju ma' li dan jista' jagħmel ħsara lill-ekonomija Maltija. Pero dan ma' waqafx il-kampanja tal-Partit Nazjonalista li ftit jinteressax xi ħsara se jagħmel lill-Malta sakemm jirbaħ xi punt politiku.